Il-membru parlamentari Ewropew David Casa pubblika rapport preparat mill-Financial Intelligence Analysis Unit l-FIAU, l-Aġenzija Maltija ta' kontra l-ħasil ta' flus. Ir-rapport żvelat mill-MP David Casa jenalizza lill-Ministru Konrad Mizzi u l-kumpanija segreta u trust li kellu barra minn Malta waqt li kien jokkupa kariga fil-Gvern Malti. Fis-qarrija li akkumpanjat il-pubblikazzjoni tar-rapport, l-MP David Casa qal li l-Prim Ministru Joseph Muscat ilu sena sħiħa jirreżisti li tibda inkjesta maġisterjali dwar dak li ddeskriva bħala fatti ta' ħasil ta' flus u korruzzjoni minn Konrad Mizzi. David Casa qal li Konrad Mizzi għamel attentat li juża parti żgħira mill-inkjesta imħejja mill-Maġistrata Rumbuġejja u li ftit li xejn kienet tikkonċernah biex jipprova jagħti l-impressjoni li m'għamel xejn ħażin. Imma dwar dan kollu, l-MP David Casa qal li għal daqstant kien fi dmir tiegħu li jippubblika r-rapport tal-FIAU biex kulħadd ikun jaf dak li Joseph Muscat irid jibqa' jaħbem il-poplu Malti wawċi. Ir-rapport jgħid li wara analiżi tal-fatti li kellha f'idejha l-FIAU flimkien ma' informazzjoni oħra miksuba mill-FIAU skont il-liġi jirriżulta li kien hemm biżżejjed informazzjoni biex jiġi konkluż li fil-każ ta' Konrad Mizzi hemm suspett raġonevoli ta' ħasil ta' flus jew attentat ta' ħasil ta' flus ġejjin mill-kriminalità. Ir-rapport jgħid fil-fatt li fid-dawl ta' dan kollu qed jiġi rakkomandat li r-rapport jkun moddi lill-Pulizija skont il-liġi biex jieħdu l-azzjoni propizja li ma' azzjoni baqgħet sal-lum qatt ma ttieħdet.